Jiena Rene Farrugia, co-owner ta' Club Alternativa u Malta u koll organizer pala Hades Events li sta' tistatej tħanal 20 sena sentejn oħra. Jien Wayne Camilleri u flimkien ma' ħabib tiegħi Peter Borg riġna bl-idea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Date fil-bidu ta' 90s nkun involut fl-events, kien iżmin li għaw Malta pjuttost tista' tgħid mill-kontrarju totalment kważi dak kont nagħmel illum. Kien il-bidu tal-parties għaw Malta. Jiena bħala bniedem bħala mużika minn ix-xieletist, jiġri nisma' dak li huwa underground nisma'u kollu. Jekk hu alternative underground nisma'u kollu, jekk hu tajjeb tajjeb, jekk hu ħażin ħażin. U kont bdejt nkun involut fix-xena tal-parties kien għadna fil-bidu dak iż-żmien kien għadhom jgħidulhom sim parties dak iż-żmien. Mbagħad hemm l-aħjar ħabib tiegħi ta' dak iż-żmien għax illum sfortunatament ħallina Desmond għallina għaliex ma nibdix tgħinna naqra Blexit Promotions. U bdejt inkun coordinator tal-events tagħhom pratikament. U minn hemm bdejt inkun involut ħafna fl-events. Fit-2003 waqqaft Hades Events u minn hemm bdejt inġib speċjalment fejt ħol Electro Acid u anke tipi oħra ta' techno minimal speċjalment bdejna ġibu artisti minn barra. Però ovvjament jiena qalbi minn tfulieti dejjem kienet fix-xena metal, speċjalment però fix-xena gothic. U minn dejjem xtaqt nibda nagħmel minn hemm. U pratikament bdejt nagħmel l-ewwel Halloween events u Malta fejn dħol ix-xena gothic u metal u minn hemmhekk kien inqab il-mewġ kollu kontrija u kontra l-events li bdejt nagħmel għal ħafna ħmerijiet li pruvaw ibellawna. U minn hemm mbagħad dejjem bdejt ħares il-qudiem Hades Events bdejt tikber. Halloween sar tisajt appuntament ta' kull sena, inħolqod brand minnu isem partikolari li llum bħala jisem għal 13-il sena bħala Halloween events għal 14-il sena. U kbirna u llum edin ankan għamlu festival internazzjonali. Dal-baby tiegħi, dan huwa l-klab. Bħala klab aħna ftaħna Malta propju kien hawn nuqqas ta' klab ta' bands fejn idoqqu, speċjalment fejn tħol il-metal u l-gothic, partikolarment m'hawn xejn. Ma kien hawn xejn. Kien hemm klab paċe li kien Coconut lilhom għalaq u l-bands kienu jdoqqu fuq fir-Remedies. Anke hemm kien diġà sar limitat ħafna bħala klab stage żgħir sound ma kienx xi granke. U darba kont qed il-Kickstart għandin u jista' tnejn tkellimna u tnejkellna l-istess ħolma. Lill-bands Maltin ikollhom post fejn jdoqqu, però fejn jiġu jħossuhom home. Bdejna nitkellmu u mbagħad one fine day omna ejja nibdew nfittxu post. Dorna diversi postijiet qabel, però meta ġejna u mela ħadna grazzi għamilu il-post. Aħna dejjem xtaqna nerġa' nagħtuk il-fil. Ħan semmi post ieħor lilhom magħlu li kien ir-Rock Cafe. Min jilħaq ir-Rock Cafe jaf x'vibe kien hemm ġew ir-Rock Cafe. U dik kienet l-ewwel waħda. U anke l-loġistika tiegħu kif inqassam il-post. Il-fatt li stajna nibnu stage li jkun stage. Li kien anke ikollna post tal-backstage li sfortunatament venues oħrajn Malti ma jofrux. Il-fatt li pereżempju biex tħott l-istrumenti, l-backline u hekk, ġast taħt il-bib u dridġoq fuq l-stage. Għal kellu daw il-faċilitajiet li mill-ewwel ħadna grazzja mal-post, f'kemm ili ngħidlek ftim ta' ġimgħa ffirmajnih, xar u ġimgħa ftaħnih. Bħala tendenza l-ewwel Halloween li għamilna, jiġri kellna il-post kien full up, u mbagħad kellna żewġ tribu sajbin ħafna ta' Iron Maiden u tal-Metallica li kienu wkoll kważi sold out tista' tgħid. Bħala bands, mbagħad ġew ħafna bands kbar idoqgħu hawnhekk anke internazzjonali. Fil-fatt illum il-klabb huwa anke rikonoxxut internazzjonalment. Bands bħal Combi Christ, bħal Hate, bħal Sinister, bħal Suicide Commando u Covenant. Kollha daqgħu hawnhekk u Rotting Christ. Issemmihom jiġri lista ta' bands internazzjonali li daqgħu hawn, faħru s-sound, faħru l-atmosfera li għalina u ovvjament onur tista' tgħid. U dan anke grazzi għal promoters li ssapportjawna u għal bands lokali li illum tista' tgħid għandhom dar, allura jissapportjaw anke l-venju mill-aħjar li jista'. Jiena l-venju nara jibqa' dej sakemm xena alternattiva għandu bżonna. Aħna qed nagħmlu biex nagħtu servizz għax-xena alternattiva. U qed nagħmluha għax hija l-passjoni tagħna fl-aħħar mill-ġurnata. Jiġifieri jekk ix-xena alternattiva għandha 20 sena oħra. U jiena ma jkollix bżonn bastun 20 sena oħra inkun għadna hawnhekk. Aħna se jsibuna hemm bħala support għalihom. Il-festival dieħel għat-tielet edizzjoni tiegħu huwa festival ti' sejt internazzjonali. Huwa festival li huwa mill-qoħtajb ħafna anke mill-barranin,
bħala stili ta' mużika huma gothic industrial metal. U għall-uniku wieħed li jsira Malta fi jikkorpora tliet stili flimkien. U jkollu line-up internazzjonali tajjeb ngħidu li f'April ġej bħala festival fuq tliet tim ħajkollna 25 band minn barra, tliet DJs barranin, host li hija waħda mill-aqwa alternative models fid-dinja xogħol Inferno. Jiġifieri bħala festival anke bħala line-up kull sena qed noħdu bħala waħda mill-aqwa line-ups fl-Ewropa f'dan l-istil. L-ewwel edizzjoni saret proprju fil-venue, kien fuq ġurnata waħda. Kien bħala test, aħna ma rajn ma tridx tipprova tara kbir. U għalkemm kellna ġurnata waħda u sit bands, kien hemm numru kbir ta' barranin li ġew għalih. U qalulna kieku jsir fuq jumejn dal-festival naħseb jiena xikom iġibu ktar barranin. It-tieni ġurnata kbirna jiġifieri kellna nbidlu l-venue, kellna 16 band minn barra fuq jumejn, żewġ DJs barranin ukoll u pratikament irna xina nittriplaw l-attendenza tiegħu. F'temp ta' sena li kien diġà passi l qudiem ma konniex qegħdin nistennew. Hopefully ħadkun bħala line-up żgurija l-ikbar waħda, bħala smijiet ta' bands ukoll, qed se jtgħu noħod mill-aqwa bands fid-dinja fejn tħol dan l-isti. Bħala tendenza tidher li ħadkun ikbar ukoll għax it-tickets juruk mill-ewwel il-fejn biex il-festival. Kellek bands bħal Bon Jovi u Guns N' Roses, l-ista' tgħid kienu l-mainstream meta ħarġu daw il-bands. Kellek bands bħal Poison, Motley Crue li għalkemm kienu glam rock u Twisted Sister għalkemm kienu glam rock. Kontix għal-radio u tismu maħdejjien. Hemmhekk tidħol il-medja. Issa l-medja għandha saħħa kemm pożittiva u kemm negattiva. Ovvjament, sfortunatament in-nies jiffollow ħafna trends li tihom il-medja. Il-medja huma mħallsin mill-management, mill-labels u hekk. Sfortunatament daħlu stili oħrajn fejn bdew jippumpjaw iktar flus. Jekk tieħol MTV, l-MTV fl-80s kien tixxel x'in tixxel, ħatar diska rock għaddejja. Rozmit tixel s-sibu. Mistess mod li Crew Guns N' Roses, Bon Jovi, warat minn jgħodu f-sara bands bħal Metallica, Iron Maiden, ACDC. Tismom il-ħin kollu. Illum, f'xin ufsi l-lejl forsi jitfall il-program naqra metel ġofi. Nemmel li kikul media ta' tiktar importanza l-rock, il-rock jirġaj un fuq saqaj. Għax bħala mużika, mużika ġeja mill-qalb. Hu Led Zeppelin, il-Black Sabbath, il-Beatles, il-Rolling Stones, il-mużika tagħhom għadha mortali sal-lum. Jekk ngħidlek, semmi l-diska ta' artist kontemporanju tal-lum ta' 5 snin ilu. Laqqas tiftakara. Imma jekk ngħidlek semmi li żewġ hits ta' Led Zeppelin li ħarġu 5 snin ilu tiftakarhom. Il-Maneskin kont skoprejthom 4 snin ilu. Għax inna nhar X-Factor Italia u niftakar meta rajthom tlajta dil-band differenti. U daw tittabel qabel X-Factor Italia kienu jduqqu fit-toroq. Xi daw qabel qatt ma kien tomb ċons, daħlu ġodha talent show l-Italja, però kellhom xi ħaġa differenti. Ħanitkellem fuq lokali u għalhekk ħanix beddaq xejn jissieq. Kieku band bħal Maneskin telġġa talent show lokali. Kienet timxi l qudiem? Ma kienx timxi l qudiem, għax mhix band tal-Eurovision għal Malti. U Malta trid tkun band tal-Eurovision biex timxi l qudiem. Aw Malta għandna bands, naf li kien hawn anke Frank fuq dal-programm, il-Beheaded. Daw it-turjaw il-Brażil, Thailand, flaqwa festivals fl-Ewropa, daqqu quddiem ilu f'kbar ta' nies. Ara Malta jtuħomġ l-opportunità li doqqu stage quddiem bħal dak. Aw Malta, aw dil-ħaġa li għax kummerċali tiġbed il-folla flus, flus, flus. Il-Maneskin ju għamlu ħoss kbir u għati għamlu ħoss kbir. Ġo l-Italja għajmu rivoluzzjoni kbira fil-rock. Rivoluzzjoni kbira reġem fil-rock, forsi mhux meta imma fil-rock reġem. Indeed, well it did good, alternative. Iż-żgħażagħ ħarġew jiskopru mużika li ġejja mill-qalb. Mhux l-aqwa li noħorġu fuq MTV, l-aqwa li qed nagħmlu xi ħaġa, tibdax jekk jiġi l-ċans noħdu. Malta din il-ħaġa mhux sensiba. Ħanibdew hemmhekk, ħa semmu tliet bands Malti li għandhom following qawwi barra. Beheaded, Abysmal Torment, Forsaken. Daw kull fejn morru doqgħu barra jimlew kull imkien sold out shows. Ma tmisma xejn. Wow, ħafna bands artilejn insemmi bħal ħejn pereżempju Damaged and Co. Decline the Fall li sifru barra, l-Line the Tide li daqgħu l-Amerika. Li dawn għandhom potenzjal kbir. Meta barra battlhom il-mużika tagħhom, bħal Club Murder pereżempju, band oħra li daqqet barra u għamlet ħafna ħoss. Il-feedback li joħdu mill-medja u min-nies barra, insa il-crowd ovvjament tal-metel Malti hija li tihom l-importanza li ħaqhom. Però barra minn dik il-crowd, iktar jgħidulhom proset barra milli jgħidulhom proset hawn Malta. U daw naf li tiġi hemm anke labels barranin qed jiffollowjahom mill-daw il-bands.
Jiġifieri jemmedi. Day in the Life bħala DJ ovvjament huwa ħafna frifet fl-istonku, speċjalment meta ndoq barra minn Malta, minħabba li tlandoq ħafna festivals barra minn Malta u events barra minn Malta. Tippjana setlist minn qabel jew direzzjoni, però jiena m'iniex DJ li lesti playlist minn qabel. Jiena ntella l-hard disk miegħi, ovvjament, qabbad mad-dex u dak il-ħin ara nies jieħobu and I go with the flow. Bħala klab differenti, għax huwa tul ta' ġimgħa. It-tnejn jiena wder nitkellmu naraw x'għandna u m'għandniex ovvjament. Jiġi għara l-klab bikull lest bħala stock, bħala tindif, bħala preparation koll, il-mizem plus kolla li kunem zomme qabel. Umbat, issib fil-ħodu nifkemmu ma' Steve naraw, għax Steve kunti ġaftem mal-bands rigward backline, xandom bżon mill-lat tekniku. Niftemmu ġeramet jisu għassjan, jiġi niftaħ bil-mod, nibda l-lesti l-bars u nistatjaw l-affarijiet, u jibda jiġi Steve jarma sound, qabbat il-cables u dak kollu li jemżon. Imda tibdaw jiġu l-bands bil-mot-il-mot, sound checks, sa l-opening time, was l-opening time, nibdaw il-show. Pala promoter differenti, pala promoter months in the preparation, tista di. Il-festival juħod li sena xol, event normali fi kolli bands minn barra u jekk għandek jisu 5-6 xhur xol fuq. L-appell tiegħi huwa wieħed, nissapportjaw il-bands lokali, nattendu għal gigs, nafu li ħirġu minn żmien ibes, nafu forse għatem ċertu element ta' biża, però mżmien nerġgħu nibdew ngħixu. Ej nerġgħu nibdew ngħixu, ma nibqgħux ngħixu fil-biża, m'għandna l-ebda babaw jiġru warajna. Ngħixu nissapportjaw l-events, nissapportjaw il-bands, għax mingħajrkom il-fans, il-bands huma xejn u aħna m'aħna xejn. Ġifieri aħna għandna bżonn lilkom biex sapportu l-enerġija tagħkom, aħna nibqgħu għaddejjin, anzi nerġgħu nħorġu iktar b'saħħitna milli konna qabel.